l-Olimpik Juras tiegħek. Gabriel għandu 22 sena, huwa Portugiż u jagħti fit-Tex-Xinping. Għandu diploma u xifti ta' esperjenza. Huwa ħarqan u lest jaħdem f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Fiż-Żvezja Ingrid qed għad tmexxi SME jew intrepriża żgħira u ta' daqs medju. Qed għad fittex applikanti xierqa għal post battal fil-kumpanija tagħha. Ma tkunx ħaġa tajba li kieku Gabriel u Ingrid kellhom jiltaqgħu. Bis-saħħa ta' l-Olimpik Juras tiegħek issa jistgħu. L-Olimpik Juras tiegħek hija skema ta' mobilità tal-impjiegi b'mira speċifika maħluqa mill-Kummissjoni Ewropea. Għandha l-għajn li tajn iż-żgħażagħ ta' bejn 18 u 30 sena biex rispettivament mill-kwalifiki l-ħiliet jew l-esperjenza tagħhom isibu impjieg barra mill-pajjiż billi tagħmel għażliet faċli għalihom jaċċessaw postijiet battala eżistenti. U tajn il-persuni li jimpjegaw ukoll biex jiftu negozji tagħhom għall-ħaddiema li forsi ma jkunux jistgħu jsibu fuq livell lokali, reġjonali jew nazzjonali. Gabriel jagħmel xi riċerka fuq l-internet u jiltaqa' mal-ewwel impjieg Juras tiegħek. Huwa jiskopri li s-servizz ta' impjieg li implementa l-iskema jista' jipprovdih b'appoġġ prattiku u forsi anke finanzjarju biex isib opportunità ta' impjieg. Ingrid qed issibha diffiċli biex issib kandidat tajjeb mill-pajjiż tagħha stess. Hija ddeċidiet tikkuntattja s-servizz ta' impjieg YFEJ u tuża l-iskema sabiex tikseb aċċess għal firxa akbar ta' ħaddiema b'talent. L-ewwel impjieg Juras tiegħek jappoġġa lil persuni qegħdin ifittxu impjieg lil dawk li jridu jbidlu l-impjieg u lil persuni li jimpjegaw b'numru ta' modi, inklusi tqabita għall-profil ta' kandidati prospettivi għal impjiegi ma' postijiet attwalment battala f'negozji fi stati membri oħra u billi jipprovdu informazzjoni u gwida prattika liż-żewġ partijiet. L-opportunitajiet ta' impjieg għandhom idumu minimu ta' 6 xhur ikunu konformi mal-liġi nazzjonali tax-xogħol. Gabriel reġistra s-CV tiegħu u Ingrid reġistrat il-post battal tax-xogħol tagħha ma' servizz ta' impjieg tal-ewwel impjieg Juras tiegħek. Is-servizz ta' impjieg għażel lil Gabriel għall-intervista bil-video ma' Ingrid. L-intervista marret tajjeb u Gabriel ġie offrut l-impjieg. Għandu jibda ftit ġimgħa oħra. Peress li ġie magħżul l-ewwel impjieg Juras tiegħek jista' jipprovdi appoġġ finanzjarju, pereżempju billi jgħinu fl-ispejjeż għall-ivvjaġġar u l-għajxin tiegħu. Ingrid minnaħa tagħha applikata l-għajnuna finanzjarja biex iddaħħal fis-seħ programm ta' integrazzjoni tal-ħaddiema, pakkett ta' appoġġ inkluż taħriġ u konsulenza biex tagħmel it-tranzizzjoni għal Gabriel u għan-negozju tagħha. Faċli kemm jista' jkun possibbli. It-talba tagħha kellha suċċess ukoll. Għal daqstant il-benefiċċji huma ċari. Billi tejjeb il-mobilità ta' impjiegi madwar l-Ewropa, l-ewwel impjieg Juras tiegħek toffri sitwazzjoni vantaġġjuża kemm għaż-żgħażagħ li jridu jidħlu fid-dinja tax-xogħol jew ibidlu d-direzzjoni tal-impjieg tagħhom f'pajjiż ieħor u kemm għall-persuni li jimpjegaw li ma jridux jitilfu l-aċċess għal firxa ikbar ta' ħaddiema b'talent li jistgħu jagħmlu n-negozji tagħhom iżjed innovattivi u kompetittivi. L-ewwel impjieg Juras tiegħek aktar faċilità biex timpjega u taħdem fl-Ewropa.